Matul il-ġurnata tal-ħadd, il-propaganda favur il-Gvern Laburista fuq Television Malta kienet tammonta għal aktar minn terz tal-aħbarijiet kollha, waqt li l-Partit Nazzjonalista nata spazju ta' 9% mill-aħbarijiet. Fl-assenza tal-Prim Ministru mill-attivitajiet politiċi, il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Television Malta rrapportat li d-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Fearn bi prominenza aktar mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Mhux tal-manipolazzjoni u l-isbilanċ favur il-Partit Laburista f'wiċċ kulħadd, issa danu kważi bla preċedent għax Television Malta qatt ma ta' prominenza daqskemm tal-Chris Fearn f'attività politika tal-Partit Laburista li d-diskorsi tal-viċi kapijiet nazzjonalisti waqt il-konferenzi ġenerali tal-partit. Net News tkellem ma' diversi osservaturi politiċi u dawn qalu li Television Malta mhux biss qed jirrapporta l-attivitajiet tal-Gvern bi kważi roster kuljum, iżda issa anke fl-attivitajiet politiċi qed jieħu ħsieb li meta ma jitkellimx il-Prim Ministru, xorta waħda jwassal il-messaġġ tal-Partit Laburista permezz ta' esponenti oħra. Apparti jekk il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Television Malta ma rrapportatx ir-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar dak li qal Robert Abela Fawdex. Television Malta ma jridx li l-udjenza tiegħu tkun taf il-fema tal-Oppożizzjoni dwar dak li wieħed il-Prim Ministru għaliex l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista qatt ma ġiet irrapportata fuq Television Malta. Esperti fix-xandir qalu li l-awtorità tax-xandir m'għandix tħalli dan l-aġir isir ta' kuljum mill-Kamra tal-Aħbarijiet. L-awtorità tax-xandir għandha l-funzjoni li tagħmel monitoraġġ ta' dak li jixxandar kuljum u tiżgura imparzjalità fil-bulettin tal-aħbarijiet tat Television Malta.